Bozza ħamra għall-umanità kollha. Kien dan id-diskors kjettu mingħajr kantunieri li s-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres iddiskriva r-rapport awtorevoli dwar il-klima. Dan hekk kif dan l-istess rapport jindika li attività umana madwar id-dinja qed tkompli tibdel il-klima bla preċedent u ħafna drabi wkoll b'mod irriversibbli. Fost oħrajn dan ir-rapport li sar minn grupp ta' xjentisti fih dan in-Nazzjonijiet Magħquda magħruf bħala l-IPCC jinnota kif il-livell tal-ibħra madwar id-dinja u għala bidlet tarbiet aktar meta mqabbel mal-ewwel 70 sena tas-seklu l-ieħor fil-waqt li l-aħħar 5 snin kienu l-aktar sħansa mill-1850 lil hawn. Ir-rapport li ġie ppubblikat aktar kmieni din il-ġimgħa jgħid ukoll li hemm tama li t-temperaturi għoljin jerġgħu jistabilizzaw ruhom jekk ikun hemm tnaqqis drastiku fl-emissjonijiet. One News iltaqa' mal-Ministru għat-Tibdil fil-Klima Ron Farrugia sabiex jiddiskuti l-eżitu ta' dan ir-rapport. Il-konklużjonijiet huma r-risposta għal dak li qed naraw illum il-ġurnata. Nirien f'diversi foresti madwar il-Mediterran ukoll pajjiżi li lin mill-Mediterran, imma wkoll l-arar li rajna fil-xitwa li għaddiet u li ħanaraw u li mistennija naraw fil-xitwa li ġejja. Tkellem ukoll dwar l-impenn tal-Gvern fl-aħħar snin biex ikun minn tal-ewwel li jaġixxi fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Il-Gvern Malti, inkluż il-Gvern li nirrappreżenta, għamel diversi skemi u nefaq diversi investimenti fosthom pereżempju fuq il-panelli voltaiċi li nsibu fuq il-soqfa tagħna, mill-karozzi elettriċi, l-grants li qed nagħtu, solar water heaters u heater pumps u oħrajn. Dawn kollha huma inizjattivi inkluż anke fil-bini kif ukoll afforestazzjoni li kellna madwar il-pajjiż fiż-żoni anke urbani u anke rurali biex ngħinu nimmitigaw dawn l-emissjonijiet serra li għandna madwarna. Hawn fakkar fil-mira li Malta tkun neutrali mill-emissjonijiet tal-karbonju sal-2050 b'miri intermedjarji. Dwar dan il-Gvern vara strateġija ċara li riċenti kienet miftuħa l-konsultazzjoni pubblika u li issa tinsab f'fażi ta' konsolidament tal-informazzjoni. Hemm 7 setturi, mit-trasport sal-enerġija, mill-bini sal-ilma, kif ukoll il-waste management, dawn 7 setturi li huma vitali biex naslu nilħu l-miri tagħna ta' 19%. Fuq livell mbagħad tal-Unjoni Ewropea qegħdin ngħidu għalhekk Fit for 55 package għaliex fuq livell tal-Unjoni Ewropea rridu 55% inqas emissjonijiet. Malta titnaqqas 19%. One News tkellem ukoll mal-Ambaxxatriċi Maltija Permanenti għan-Nazzjonijiet Magħquda Vanessa Fraser. Hija sostniet l-importanza li l-pajjiżi kbar jimpenjaw ruhom mill-kbir fuq il-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport. Importanti li kulħadd jipparteċipa fiha, kulħadd jikkommetti għalija għaliex il-pajjiżi industrijali l-kbar iridu jagħmlu d-differenza mhux iż-żgħar biss. Ġifieri għalina importanti. Fraser ikkonkludiet li dan ir-rapport issa jitfa' responsabbilta kbira fuq il-mexxejja dinjin li se jiddiskutu t-tibdil fil-klima fis-summit tal-COP26 li se jsir fi Glasgow f'Novembru li ġej.